Dr. Kaki Azamit kien pilastru tal-Partit Nazzjonalista, mod partikolari fiż-Żejtun, imma kien ukoll ex-Ministru Nazzjonalista fil-Gvern ta' Borċo Livir illi innegozja u akkwista l-indipendenza ta' pajjiżna li propju xahar ieħor ser niċċelebraw 50 sena minnha. Dan ifisser illi għalina Dr. Kaki Azamit kien parti mill-istorja tagħna bħala partit, imma kien ukoll parti mill-istorja tagħna bħala pajjiż. L-ewwel impressjoni tiegħi milli niftakar hija kemm kien popolari. Kien pratikament it-tabib ta' kulħadd, jirreferi għalih kulħadd bħala it-tabib u narġa' ngħid kien maħbub minn kulħadd. Kien bniedem li qatt ma fittex l-interessi personali tiegħu ma jfittex il-ġid. Fil-politika kont viċin tiegħu u kien viċin tiegħi ħafna. Kienet xi ħaġa verament krudili illi dan raġel li dejjem fittex il-ġid ta' dawk ta' madwaru jispiċċa mtella l-qorti akkużat b'akkuża serja, naturalment kien inħeles minnha kompletament. Huwa bniedem ta' fibra kif wera meta ġew it-tempesti ma' wiċċu u żamm kollox f'dinjità kbira ta' min jammira il-mod kif ħadik l-avversità kbira li kellu. Imma wkoll kien metikulus fix-xogħol tiegħu bħala tabib, kien tabib tajjeb maħbub. Imma anki bħala Ministru kellu attenzjoni kbira għall affarijiet u ressaq il-qudiem ħafna ħwejjeġ tajbin. Barra minn daħħa mbagħad parti fl-indipendenza, fil-żminijiet ġifieri fl-ewwel gvern ta' Dr. Borċo Livir, estenda s-servizzi soċjali fi-żmien tiegħu kemm bħala Ministru tas-Servizzi Soċjali u kemm bħala Ministru tas-Saħħa. Waqt li konna din naħdmu fuq il-biografija u nieħu l-intervisti u l-kummenti tiegħu dwar waqtijiet differenti minn ħajtu, naħseb kien evidenti il-pożittività enormi li kellu dan il-bniedem, donnu il-fatt li kien tabib għal ħafna u ħafna snin u li laqgħu ma' ħafna u ħafna nies, naħseb kienet opportunità lih biex anke jibqa' pożittiv lejn il-ħajja. Jien iltqajt miegħu naħseb xi xahar ilu u fil-fatt kien ma jiflaħx, però kienet jitkellem bl-iktar mod pożittiv dwar il-ħajja u ħanajtek l-entużjażmu li għandu biex tgħaddi l-marda li kellu u jerġa' ikompli l-ħajja ta' kuljum.